Antona ġu sara finaqqax l-istorja ta' Malta u jagħmilha aktar viċin il-Maltin. Permezz tal-monumenti tiegħu ħalla wirth lill-pajjiżna li ser igawdu minnu l-ġenerazzjonijiet futuri. Il-monument ta' 7 Ġunju m'hemmx konflitt bejn il-Barranin u l-Maltin, bejn l-Ingliż u l-Maltin. Fi ħarsi m'hemmx konflitt bejn l-Ingliż u l-Maltin. Fi 7 Ġunju l-istess. Inħoss li l-ġentilezza tiegħu hija kważi anke m'għandu dimek li huwa rivoluzzjonarju. Miex imaġġel li għadi għu l-izbaħ monument tiegħu. Però fl-istess ħin m'hemmx dik l-arroganza, dik l-irruenza, dik l-violenza. Xi drabi insibu f'monumenti ta' natura politika, assolutament. U dan araħ marbut ħafna mal-fatt li huwa skultur ta' ġentilezza ta' tieb. George Peresso jirrakonta kif bħala xandar iltaqa' diversi drabi ma' Antona Ġu stul il-karriera tiegħu. Mhux darba t-nejn ukoll stit intu fl-istudio u għamiltlu intervisti. Jiena kont inħoss illi ħajtu hija mfissra fl-iskultura tiegħu. Peresso jgħid li l-kulxi fis-sita ġus juru tbatija mnaqxa daqs li kieku u stess beda jissielet mal-injama biex joħorġu dawn l-emozzjonijiet. Għall-preżentazzjoni tal-monument tiegħu fir-Rabat kien hemm preżent il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi, il-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u qraba ta' Antona Ġus.